Sinjuri, insemmi l-kom nil-għakom għal-program Flusek. L-lum ser nitkellmu fuq l-underwriting, fuq l-assikurazzjoni tal-ħajja u fit-tieni parti mbagħad nitkellmu dwar nagħtu ħarsa propjament li swieq lokali internazzjonali matul din il-ġimgħa. Iż-żewġ mistiedna tagħna huma Denise Bezzina u Mark Vella. Ser nibdew biex nitkellmu ma' Denise. Denise, insellimlek u nilqek għall-programm. Denise, ma tantx nitkellmu fuq dan is-suġġett l-underwriting fl-assikurazzjoni tal-ħajja. Din hija kelma li tissemma ħafna. Baqi ma forsi nibdew billi tgħidilna x'nifhmu biha din. L-underwriting huwa bażikament huwa proċess illi l-kumpanija trid tagħmlu biex tara jekk hux sa taċċetta riskju u x'kundizzjonijiet sa tagħmel biex taċċetta riskju. Meta tapplika għal life policy, per eżempju, hemm premium, hemm prezz għaliha. Issa dak il-prezz huwa maħdum fuq mortality statistics, jiġifieri kemm imutu n-nies u tal-li ma' età. Jiġifieri l-underwriter jkun irid jagħmel assessment tiegħu għabbażi tal-applikazzjoni u l-informazzjoni li jiġbor fl-applikazzjoni. Jekk il-riskju li għandu qudiemu jaqax bħala riskju normali, a standard risk, jew inkella a substandard risk, irid jagħmel ċertu exclusions jew jitlob riskju jitlob premium iktar għoli, dak li ngħidulu an increased premium, a loading, jiġifieri qed inżidu il-premium mill-premium normali. Issa fl-applikazzjoni meta bniedem qed japplika għall-life policy. U da hawnhekk l-underwriting isir ħafna drabi meta tkun qed tapplika għal life cover, jiġifieri meta jkun hemm some assured li jekk inti tiġi nieqes il-kumpanija se tħallas somma. Fil-savings policies ikun hemm inqas underwriting, ikun hemm tip ta' underwriting differenti li ħannidħlu fih iktar tard fil-fatt. Issa fl-applikazzjoni nsaqsu ħafna domandi li kultant in-nies jgħidulek imma dan l-informazzjoni kollha. Imma importanti li nifhmu għalfejn qed insaqsuhom, insaqsu informazzjoni fuq il-medical history tiegħek, l-istat tas-saħħa tiegħek, il-family history jekk kellikx familjari tiegħek li jbagħtu minn ċerti affarijiet, hemm ċerti mart li huwa ereditarju, jew kellha jkun hemm iktar tendenza li inti ħajkollok dat tip ta' kondizzjonijiet. It-tip ta' ħajja tpejjibx għandik xi passatempi perikolużi, jien naf diving, min jagħmel fireworks per eżempju, għalina dak huwa periklu iktar minn li bniedem normali. Jekk beħsibikx issifer ġo pajjiżi differenti jew x'tip ta' xogħol tagħmel jekk taħdimx xogħol perikolus jew le, min ikun wara desk għandu riskju mod, min jaħdem manual work għandu tip ta' riskju mod ieħor, jiġifieri dawn ma' koll affarijiet li aħna rridu noħduhom into consideration meta aħna nistabbilixxu il-prezz, il-premium tal-assikurazzjoni. Semmejt l-applikazzjoni meta individwi jiġi biex japplika u jimla l-applikazzjoni, kemm hi importanti li persuna li ħadd applika għall-assikurazzjoni fuq il-ħajja timla l-informazzjoni kollha fl-applikazzjoni? Importanti ħafna ħafna ħafna. L-insurance huwa mibni u qed mill-prinċipju tal-insurance huwa mibni fuq l-utmost good faith, jiġifieri aħna nippretendu illi meta xi ħadd qed japplika l-insurance qed ikun onest kemm jista' jkun. Meta tinqala death claims, speċjalment fil-life, l-ewwel ħaġa li ħanamlu aħna ħanamlu l-assessment ma' declaration li saret fil-bidu. Jiġifieri speċjalment jekk tinqala death claim jien naf wara sentej li tkun ħarġet il-policy, il-klijent tagħna jkun għadu żgħir. Ovvja, inti l-ewwel ħaġa li ħatejt, kif jista' jkun? Xi ħadd ta' 35 years ma jiġix nieqes ta' 40 hekk waħda xi ħaġa jkun hemm. Hemm ċerti kundizzjonijiet illi ma tmutx bihom there and then ikun over a longer period. Allura automatically aħna ħanfittxu, ħansaqsu u ħaniskopru illi isma' kien hemm non-disclosure. Il-fatti ma kinux ma ġewx iddikjarati kif suppost fil-bidu. Meta jiġru daw l-affarijiet għalkemm ma tantx jiġru u l-kumpanija tal-ebda kumpanija tal-assigurazzjoni ma tuħu gost state isma' jiena min issa nħallas
mhix pjaċir xejn ta' kumpanija. Però xi kultant trid tagħmilha li x'inti you have to be fair to the other people li qed iħallsu l-premium kif suppost. Ġifieri jkun hemm każijiet illi aħna niskopru illi kien hemm il-fatti ma kienux dikjarati kif suppost. Per eżempju, xi ħaġa li aħna nitolbu meta tinqala death claim jew jinqala accidental claim, disability or whatever, nitolbu the medical records. Nitolbu death certificate li juri il-cause of death. Ġifieri dak automatically inti it will trigger certain questions kif tara l-cause of death. Ġifieri importantissima x'ħafna jgħidulek huwa jma sa noqgħod niddikjara kollox, aħjar tiddikjara iżejjed milli tiddikjara nieqes għaliex jista' jkun ikun hemm repercussions fil-futur. Ġifieri dan ifisser li meta wieħed japplika għal polza tal-assigurazzjoni, l-applikazzjoni tiddejjem tgħaddi minn dan il-proċess ta' underwriting. Xi tip ta' underwriting se jkun hemm dejjem. Issa jekk hux manual underwriting, illum il-ġurnata ħafna minn da xogħol qed isir through systems, jiġifieri dak li jkun mela il-proposal form online, irrisponda domandi u automatically is-sistema it's already giving you an indication ta' x'għandek bżonn tiġbor iktar informazzjoni, jiġifieri hemm ċertu għandna ċertu domandi li kif tirrispondi yes għaliha automatically ħadd tistaqsik iktar affarijiet. Anka biex aħna niġbru kemm jista' jkun informazzjoni mill-ewwel ma noqogħdux nibagħtu formoli u noqogħdu nerġgħu nibagħtu għal klijent. Illum il-ġurnata qed ngħixu ħajja maġila, allura kulħadd ikun irid jinqeda kemm jista' jkun malajn. Meta tkun qed tapplika għal life cover ħajkun hemm medical underwriting. Ġifieri ħan nitolbu iktar informazzjoni fuq il-medical history, family medical history, lifestyle, social aspects u kollox. Meta qed napplikaw għal savings policy, aħna nkunu iktar interessati fil-financial underwriting. X'inhu dal-financial underwriting? Jekk xi ħadd li għandu paga an average pay ħaj jitlob li jew ħaj jgħid isma' jiena ħa nista' ninvesti iktar milli aħna naħsbu li jista' jinvesti, aħna that triggers questions. U ngħidu isma' mela dal-flus minn fejn ġejjin. Hemm xi frodi involuti. Alarm bells. Eżatt, ġifieri qed jiġu minn xi attività li aħna ma rridux nkunu kompliċi magħha u ħalli twalbu obviously proof ta' dawn il-flus minn fejn ġejjin. Dak huwa l-financial underwriting. Dan il-proċess tal-underwriting imma allura itawwal ħafna il-proċess tal-applikazzjoni. Jiena ma ngħidx li tawwal ħafna, però obviously skont it-tip skont l-ammont ta' life cover li għandek bżonn, jiġifieri jiena pereżempju bejn 18 u 40 ġeneralment 200,000, 150,000-200,000 ma nitolbux medical information. Nitolbu biss il-proposal form. Però jekk taqbeż imbagħad dawk li ngħidulhom aħna non-medical limits, kull kumpanija jkollha l-limits tagħha. Jekk taqbeż dawk il-limits se jkun hemm bżonn medicals, jista' jkun hemm bżonn medicals, ECGs, blood tests, dawk fejn jidħlu blood tests dejjem għandek 3 to 4 days. Jiġifieri illum il-ġurnata teknoloġija u kollox sar iktar avvanzat, jiġifieri m'għadniex indumu daqshekk, però iva, jekk ikun hemm ċertu sums assured li huma aktar għoljin minn li qabżu non-medical limits sa' nitolbu aktar informazzjoni. Qed insemmu ħafna informazzjoni li tiġi mitluba, però tista' tagħmel hekk kumpanija minħabba Data Protection Act imbagħad? L-lum il-ġurnata għanna Data Protection u kull kumpanija is very much aware of it u obviously rridu nirrispettaw kemm jista' jkun, però aħna d-data li nġibu hija kollha qed nitolbuha lill-klijent tagħna u qed nitolbuh jifferm għaliha. Jiġifieri aħna meta qed nimlu l-proposal form, again kif dejjem ngħidu importanti li dak li jkun jaf x'inhu jifferma mhux ejja ħan niġri ħan nifferma. Qed itina l-autorità li mmorru nfittxu il-medical records tiegħu li nsaqsu entitajiet oħra. Ġili kollok xi ħadd li jkun shopping around aħna ngħidulu mar kumpanija maċċettawx u mbagħad ġi għand kumpanija oħra u ma jgħidilniex li isma' jiena mortant x'imkien kważi kważi aħjar jgħidilna mill-ewwel għaliex nevitaw il-ħin li nerġgħu ngħaddu mill-istess proċess u again jista' jkun li aħna ma naċċettawx ukoll. Ifimni, rari jkunu tal-każijiet għaliex ġeneralment nippruvaw naċċettaw anka at increased rates kemm jista' jkun, imma ġifieri
issa data protection aħna qed niġbruha qegħdin kemm jista' jkun mhux kemm jista' jkun dejjem ma data ma tiġi shared, jiġifieri aħna data protection anke bej husband and wife jekk jiġi raġel saqsi fuq il-mara u versa ma nistgħux naqbdu nagħtu data confidential. It is confidential information. Anke bej departamenti ċertu informazzjoni hija specifically to one department. Ma data protection u koll qed nagħmlu enfasi kbira fuq il-money laundering. Jiġifieri llum il-ġurnata rridu niċċekkjaw u naraw il-flus minn fejn ġejjin kif qedna jiġifieri jekk ikollna xi suspetta xi frodi u affarijiet huwa fl-obbligu tagħna illi nagħmlu l-homework tagħna sew. Denise, l-aħħar kummenti tiegħek dwar is-suġġett tal-lum underwriting. Jiena għalija huwa parti importanti u interessanti ħafna fil-settur tagħna. Unfortunately, xi kultant mhux kulħadd jifhmu. U dak li jkun qed jgħidlek huwa x'intom ma tkunux trid tħallsu mhuwiex il-każ, anzi għaliex irridu nagħmlu xorna sew nkunu fair mal-policy holders tagħna. Grazzi ħafna Denise dik l-informazzjoni, ser nagħmlu pawża ta' ftit minuti, ibqgħu magħna.